Ftit tal-jiem qabel il-Gvern irressaq liġi li tagħti aktar drittijiet lil persuni LGBTI, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għadu qed jistaqsi jekk il-Partit Nazzjonalista hux lest jaċċettom fih danu. Għall-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Helena Dalli kliem Simon Busuttil juri li għadu mhux konvint dwar id-drittijiet li għandhom jingħataw lil persuni gay. Jekk tagħmel analiżi ħafifa tad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni, tara li l-kliem li qed juża li għadu mhuwiex konvint li qegħdin nitkellmu fuq nies bħalna u li għandhom id-drittijiet li għandu jkollu kull bniedem uman. Fil-Konvenzjoni Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Dejja Malta, Simon Busuttil għalhekk. Aħna għandna il-kuraġġ illi naċċettawhom fil-partit. Għall-Ministru Dalli l-kelma naċċettawhom ma tagħmilx sens. Meta hu qed jistaqsi jekk għandniex il-kuraġġ li naċċettawhom, jiena nistaqsi x'kuraġġ għandek bżonn biex taċċetta bniedem ieħor bħalek. Anke l-fatt li juża l-kelma naċċettawhom ishom din hija xi kategorija ta' xi speċi illi ma nafux x'inhi. Ħadd ma jagħżel kif jitwieled, jekk inti bniedem omosessuali, jekk inti bniedem transgender, għandu jkollok id-drittijiet kif għandu kull bniedem ieħor u oħra. Fil-waqt li Busuttil għadu qed jistaqsi jekk wieħed jaċċettax persuni gay, fl-aħħar xhur pajjiżna klassifika mal-aktar pajjiżi li għamlu qabża l quddiem f'dawk li huma drittijiet tal-persuni LGBTI. Il-liġi li se titressaq l-erba' magħrufa bħala tal-identità tal-ġeneru hija pass ieħor u tafferma li kulħadd għandu dritt jażel is-sess li jħossu komdu mingħajr il-ħtieġa ta' operazzjoni.